L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' San Marcellinu u San Pietru. Dawn kienu martri li mietu fil-persekuzzjoni ta' Dioklezzjanu fis-seklu 4 billi qatawlhom rashom fil-foresta. Fil-fatt xhieda ta' dan hemm il-Papa Damasu stess illi sema l-istorja tal-mewt tagħhom mill-bojja stess. Aħna nagħtu qima lil dawn il-martri, niftakru f'dawk kollha llum li huma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom u nitolbu l-Mulej ukoll il-grazzja li aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudisa Ħuti jew narfu ħtijiet naw nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int turina mħabtek u tħarisna għal-merti ta' xhieda glorjuża li tawk il-martri San Marcellinu San Pietru. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempji li tawna u nħossu l-għajnuna tat-talb tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sida li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Infaħru issa lin-nies ta' ġieħ u l-missirijietna nisel wara ieħor. Imma hemm uħud li m'għandhomx tifkira u għebu bħalli kieku qatt ma għexu. U saru bħalli kieku qatt ma kienu. U hekk ukoll uliedhom warajhom. Imma dawn huma n-nies ta' ħnina li l-emejjel tajba tagħhom ma jintesewx. Għand uliedhom jibqa' il-ġid li kellhom. Nisilhom joqgħod għall-patt u minħabba fihom uliedhom ukoll. Nisilhom jibqa' għal dejjem u sebħhom ma jitħassarx. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien il-Mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu flimkien il-Mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-Mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbibu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Tzjon bis-sultan tagħhom flimkien il-Mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-Mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa flimkien il-Mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbibu u jaqżbu l-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom, dan u ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha flimkien il-Mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Jiena għażilt lilkom jgħid il-Mulej
biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara d-daħla messjanika f'Ġerusalemm, Ġesu baqa' sejjer fit-tempju ta' ħarsa madwaru, u mbagħad billi kien ġasar il-ħin ħareġ biex imur Betanja ma' 12. L-għada kif ħarġu minn Betanja ħadu l-ġuħ, mill-bot li maħsiġra tat-tin kollha weraq, u mar jara jsib xi ħaġa fiha. Imma kif resaq ħdejha ma sabilha xejn li f'weraq għax it-tin kien għadu mhuwiex żmienu u għalilha qatt iżjed ma jkun hawn min jieħol frott minnek għalli ġej, u d-dixxipli tiegħu semgħuh. U waslu Ġerusalemm. Kif daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-bejjija u x-xerrejja li kien hemm fit-tempju, qaleb l-imwejjed tas-sarafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbiegħu il-ħamiem, u ma ħalla lil ħadd mobbi b'xi ħaġa jaqsam mit-tempju. U beda jgħallimhom u jgħid m'hemmx miktub li d-dar tiegħi tkun tissejjaħ dar it-talb għal x'nus kollha, intom imma għamiltuha għar tal-ħallilin. Dan wasal f'udnejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba u bdew jaraw x'jagħmlu biex jeqrduh, għax huma kienu jibżgħu minnu billi l-poplu kollu kien mimli bil-għaġeb għat-tagħlim tiegħu. Fil-għaxija mbagħad ħarġu barra mill-belt. Fil-għodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin imnixfa sa mill-eruq. Pietru ftakar u qallu ara Rabbi it-tina li sħettint nixfet. U Ġesu wieġeb u qalilhom emnu falla, tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid il din il-muntanja intrefa' xteħed il-baħar, bla ma joqgħod jitħassef qalbu, imma jemmen li dak li jgħid ikun se jsir isirlu żgur. Għalhekk ngħidilkom kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġa lajtuh u jingħatalkom. U meta tkunu weqfin titolbu jekk ikolkom xi ħaġa kontra xi ħadd, aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għar tal-ħallilin. Dan kien il-kliem iebes li qal Ġesu meta daħal fit-tempju. Daħal hemmhekk u ra il-bejja u x-xerrejja u keċċihom il-barra. Mbagħad qaleb l-imwejjed tas-sarafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbiegħu il-ħamiem u ma ħalla lil ħadd mobbi b'xi ħaġa jaqsam fit-tempju. Immaġina din ix-xena ta' flus fl-art, imwejjed u siġġijiet rashom l-isfel u ħoloq kommozzjoni sħiħa. U għalilhom Ġesu intom din id-dar li hija d-dar ta' talb għamiltu għar tal-ħallilin. Dan kliem aħrax iebes. U għalhekk li naqraw illi l-qassisin il-kbar u l-kittieba bdew jaraw x'għamlu biex jeqrduh. Dan kien diġà f'polemika magħhom diversi drabi Ġesu. Fost l-oħrajn kien jgħidilhom intom warrabtu il-kmandamenti tal-Alla biex timxu mat-tradizzjonijiet tagħkom. Imma hawnhekk li Ġesu jagħmel xi ħaġa hekk fit-tempju għalihom kienet kbira wisq. U għalhekk dew jaraw kif jagħmlu biex jeqrduh qalu issa daqshekk. Għaliex Ġesu għamel din ir-reazzjoni hekk qawwija? Fil-fatt l-unika darba li narawh jagħmel dan kollu Ġesu għaliex is-soltu nafuh differenti. Nafuh mimli kompassjoni, imħabba man-nies u stess kien qal talmu minni
għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. U hawnhekk din silta stess li qrajna li tispjega ishom 3 ijiem tal-ħajja ta' Ġesu mimlijin attività, jgħid lil Pietru lid-dixxipli biex jekk waqt li jitolbu ikollhom xi ħaġa kontra xi ħadd jaħfru. Imma allura Ġesu ma setax daħal fit-tempju qalilhom jien naħfrilkom u reġa' ħareġ. Għaliex jagħmel dal-plitu kollu? Ir-raġuni hi li t-tempju kien il-post ċentrali tal-qima lil Alla. Il-post fejn tmur biex tiltaqa' ma' Alla, biex titlob. Dawn kienu għamluh post ta' kummerċ li itelfek milli titlob, ma jħallikx titlob. Biex niftehmu li kienu qed jagħmlu b'ebda skop li ikasbru t-tempju, għax dawn kienu qed ibbiegħu l-annimali biex jistgħu jintużaw għas-sagrifiċċju fit-tempju. Imma b'dak li kienu qed jagħmlu għamluh suq flok dar tat-talb. U Ġesu li jaraf ukoll il-qalb jgħid iktar minn hekk hawnhekk jgħid għar tal-ħallilin il għaliex u għaraf Ġesu illi xi wħud minnhom ukoll kienu qed jistanew minn fuq dar ħaddieħor b'dan il-kummerċ. Issa x'inhu il-messaġġ li jagħti lilna illum Ġesu permezz ta' din is-silta? Ġesu irid li aħna nistmaw id-dar ta' Alla, it-tempju li llum hu l-Knisja. Ġesu hekk ried lin-nies jurihom l-importanza tat-tempju bħala l-post fejn inti tmur biex tiltaqa' ma' Alla, biex tisma' l-kelma tiegħu, biex tagħtih qima lil Alla. U għalhekk anki llum lilna hekk irid minna. Irid li aħna il-Knisja tkun verament il-post fejn aħna immorru biex niltaqgħu mal-Alla, biex nisimgħu l-kelma tiegħu l-ewwel, biex infaħruh, biex nirringrazzjawh, biex inresqullu talbiet tagħna. Hekk għandha tkun il-Knisja. U għandna noqogħdu attenti anke fi żmienna li dak kollu li jfixkel lilna mill-Knisja tkun id-dar ta' Alla inwarbuh, ma nħallu xejn ifixkilna. Kultant jista' jiġri dan, jiġri pereżempju bit-paċpiġ żejjed, bid-diskors kultant, jew inkella xi nkunu moħħna fli rridu nirranġaw fil-Knisja u ninsew li hija d-dar ta' Alla, d-dar tat-talb. Jista' jkun ukoll kultant anke bl-ilbies tagħna li aħna ma nurux li qed nistmaw il-post bħala dar ta' Alla fejn l-attenzjoni da tkun fuqu, imma nkunu isna l-attenzjoni fuqna. U għalhekk huwa importanti li aħna niftakru dan. Ġesu jenfasizza f'din is-silta l-importanza tat-talb magħmul bil-fidi. It-talb illi għandu l-qawwa verament li jibdel lilna u li jibdel anki lis-soċjetà għall-aħjar meta magħmul bil-fidi. U għalhekk id-dar ta' Alla għandna nożżuha tassew il-Knisja bħala d-dar ta' Alla. U di tfakkarna xi ħaġa li importanti ħafna wkoll li bil-magħmudija aħna sirna wkoll it-tempju ta' Alla. Biex dak li għandha tkun il-Knisja nkunu aħna wkoll fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu l-Mulej llum, Mulejjejna biex aħna dejjem nożżu id-dar tiegħek bħala dar tat-talb, dar fejn iltaqgħu miegħek,
tħalli xejn ifixkilna milli tkun tassew din id-dar tat-talb u jina wkoll biex aħna nitolbu tassew b'fidi qawwija niftakru li inti sejjaħtilna biex inkunu aħna wkoll tempju tiegħek, tempju fejn inti tista' tammar fina wkoll u fejn dejjem aħna ikonna din l-imħabba sħiħa lejk, speċjalment permezz tat-talb tagħna. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Mulej ejna biex aħna dejjem nożżu id-dar tiegħek, il-Knisja bħala l-post tat-talb, il-post fejn aħna niltaqgħu miegħek, nagħtu qima lilek, nisimgħuk, infaħruk, nirringrazzjawk, nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Għamel mulej li l-Ewkaristija li niċċelebraw fil-Knisja tkun għalina tassew għajn ta' saħħa ta' qawwa, nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Lum niftakru fit-tfal li illum jew f'dawn il-ġranet ħajrċievu l-ewwel tqarbina, tolbu mulej għal-bżonnijiet tagħhom biex tkun okkażjoni verament sabiħa llum u din it-tqarbina tkun il-bidu ta' ħafna okkażjonijiet oħra fejn jiltaqgħu ma' Ġesu permezz ta' tqarbin nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu biex isibu l-għajnuna kollha li jeħtieġu, nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbu għall-istudenti li bħalissa qed jagħmlu l-eżamijiet biex tgħinhom fl-eżamijiet fl-istudji tagħhom, nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha, nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fih danek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom, nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum u fit-tifkira qed nagħmlu tal-martri San Marċellinu San Pietru ejna biex aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna mingħajr biża' bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddis l-offerta li qegħdin nagħmlu fit-tifkira tal-martri San Marċellinu San Pietru u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox.
Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għaliex San Marċellinu u San Pietru ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis as-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennek sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Marċellinu u San Pietru l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martirju ta' San Marċellinu u San Pietru. Fiħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek, inżommu dejjem fidini ma' Kristu nħabirku fil-Knisja s-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju llum għall-studenti li qed jagħmlu bħalissa l-eżamijiet biex mulejja tihom l-għajnuna li jeħtieġu fl-istudji u fl-eżamijiet tagħhom.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ejna u għafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twelet talina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani were l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sadnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twelet talina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tjalina u l-addaħani fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tjalina u l-daħani fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobieta ħaresna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna inti fis-smawiet itqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżana kuljum matina llum, għafrinna d-nobitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpierek jifrotta ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħaresna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avvokata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. U ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li dritt int kif fis-sema da fl-art.
خبزة كل يوم أعطينا اللوم، غفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمن خطي علينا، ولا تدخلناش في التجريب إذ دخلنا من الدنيا. آمين. Slima rik Marija, vi grazzi memlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان. آمين. Gloria lil Missiru, lil Ibn u lil Spiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم. آمين. Għatijom u lejn mistriħ ta' dejjem, الدور تديم يدليلهم. jistriħu ma fil-paċi. آمين. Mulej ħnina, مولاي حنينا. Kristu ħnina, كريستو حنينا. mulej ħnina, مولاي حنينا. Kristu smana, كريستو اسمعنا. Kristu l-qattalbtana, كريستو القتل بتاعنا. Missier Eternalla, هنا لينا. Ibenalla li fdejt id-dinja, هنا لينا. Spiritu qaddisalla, هنا لينا. Trinita qaddisa la wieħed, هنا لينا. imqazza Marija, اطلب علينا. imqazza Ommalla, اطلب علينا. imqazza xibba ta' xbejbiet, اطلب علينا. Om ta' Kristu, اطلب علينا. Om il-Knisja, اطلب علينا. Om tal-ħnina, اطلب Om علينا. tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا. Om muxebba, اطلب علينا. Om mit-tama, اطلب علينا. Om li żjed safja, اطلب علينا. Om li żjed nadifa, اطلب علينا. Om bla teba, اطلب Om علينا. li tistħuq l-imħabba, اطلب علينا. Om tal-aġeb, اطلب Om علينا. tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا. Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا. Om ta' min salvana, اطلب علينا. xebba kollu kaqal, اطلب علينا. xebba li tistħuq kull qima, اطلب علينا. xebba li tistħuq kull foħrija, اطلب علينا. xebba kollok seta, اطلب علينا. xebba kollok ħnina, اطلب علينا. xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب علينا. mera ta' qdusija, اطلب علينا. tron tal-erf, اطلب علينا. bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا. amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا. amara ta' kull grazzja, اطلب علينا. amara ta' kull tieba, اطلب علينا. warda mistika, اطلب علينا. torri ta' David, اطلب علينا. torri ta' Lavorju, اطلب علينا. dar ta' Deb, اطلب علينا. arka ta' rab tal-ġdida, اطلب علينا. bib ta' sema, اطلب علينا. kewba ta' filgħodu, اطلب علينا. saħħa tal-morda, اطلب علينا. kien tal-midinbin, اطلب علينا. faraġ tal-migranti, اطلب علينا. faraġ tal-imniktin, اطلب علينا. għajnuna tal-insara, اطلب علينا. sultana tal-anġli, اطلب علينا. sultana tal-patriarki, اطلب علينا. sultana tal-profeti, اطلب علينا. sultana tal-appostli, اطلب علينا. sultana tal-martri, اطلب علينا. sultana tal-konfessuri, اطلب علينا. sultana tal-verġni, اطلب علينا. sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا. sultana mnisla minar l-ewwel teba, اطلب علينا. sultana mtella s-sema, اطلب علينا. sultana tal-Rosario mqaddes, اطلب علينا. sultana tal-familja, اطلب علينا. sultana tal-paċi. اطلب علينا. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għatidinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażin għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ nifel li xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li l-ek fdalek li l-ibnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe kun missiera li wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا. San Sebastian Martri, اطلب علينا. San Turrocco, اطلب علينا. San Paul Missirna, اطلب علينا. San Publiu, اطلب علينا. San George Preka, اطلب علينا. Beatu Nazio Falzon, اطلب علينا. Beata Addeodata Pisani, اطلب علينا. San Marcellino San Pietru, اطلبوا علينا. intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله لينا.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtina tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek neħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artad, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.